Carmen Uvella, il-nominat tal-Gvern Malti għal-kariga ta' Kommissarju Ewropew, mistenni jinata il-responsabilta tas s-sajt. Dan skont rapport ta' sit jurektiv li b'mod esklusiv ħabbar kif se tkun ta l tal-Kommissjoni Ewropea ta' Jean-Claude Juncker. ju kommenta dwar dan il-rapporti kellima l-Gvern Malti għal li u għal-President Elet Juncker li għandu jħabbar il-mod kif se tkun komposta tal kommissjoni tijaw. Il-sajt u għame bħala settur importanti għall-Unjoni Ewropea e kif l-interessi f'dan is settur u magbar l-ewwel Kummissarju Malti Joe Borg u kol kien ingħata din ir-responsabbilta. Assit jurektiv l ażla ta' Karmenu Vella l dan id-dekasteru kienet waħda loġika. fl ħarim Junker Juncker kien qiegħed jiltaqa' mal-kandidati nominati mill-Gvernijiet tal-Pajjiżi Membri tal-Unjoni Ewropea, inklus ma' Vella. fil fat kien wara dawn il-laqat li l-Kummissjoni bdiet l-forma tagħha. Junker se jkollu sitt Viċi Presidenti u dawn huma nominati tal-Ġermanja, Franza, l-Ingilterra, l-Italja, Spanja u l-Polonja. Il-nominat Grig Dimitris Avramopoulos se jkun qiegħed jingħata r-responsabilità tal-immigrazzjoni u l-intern bl-Iżvediża Cecilia Malmstrom tieħu r-responsabilità tal-ġustizzja u ġlied kontra l-frodi. L-ekonomija u l-politika monetarja mistennija tmur għant il-nominat tal-Finlandja. Il-Kummissjoni ta' Juncker se tkun iffurmata minn ir raġel u 9 nisa u l-età medja hija ta' 53 sena. Wara li Juncker eħabbar il-formazzjoni tal-Kummissjoni tiegħu, il-Kummissarji iridu joqogħdu l iskrutinju tal-Membri Parlamentari Ewropej. Proċess li se jsir f'Novembru.